Għat-tfal l-istejjer huma sors rik ta' seħer u ta' maġija. Annabelle Warrington hija awtriċi żagħżugħa li tesplora dan is-seħer bi stejjer li jlaqgħuna ma' ingwanti, kpiepel u sponos maġiċi. L-għallima ħafna drabi nenfasizzaw fuq dak li ngħidulu l-litterizmu bilanċjat. Jiġifieri għandek il-smigħ, it-taħdid, il-qari u l-kitba. Issa ħila ma tmurx mingħajr oħra, jiġifieri jorbtu ħafna flimkien. Mela meta aħna nkunu qegħdin nikdbu ktieb, dejjem il-proċess ikun jew ibbażat pereżempju fuq xi esperjenza li tkun ħadd, jew xi ħaġa li smajt, jew xi ħaġa li qrajt minn xi rivista, minn ktieb, eċċetera. Allura aħna meta nikdbu ktieb hija l-istess ħaġa eżatt bħal meta it-tfal ikunu qegħdin jagħmlu kitba qasira, ġifieri kitba kreattiva wara l-bank tal-iskola. U bekk aħna l-għallima nenfasizzaw il-proċess tal-kitba. Pereżempju, jiena bdejt bil-lingwanti maġiċi, il-ktieb lingwanti maġiċi beda b'dan il-mod. Fejn jiena meta kont fit-tfuliti esperjenzajt naqrit lawnu lem li mbagħad għadthom biex ħareġ dan il-ktieb. Dawn l-idejat mbagħad inti tqiegħdhom ikunu mgerfxin ġo moħħok, allura inti tqiegħdhom fuq karta jew fuq computer bl-idejat punti tara inti kif ħatqassam. Dawn l-idejat jiżvolġu iktar biex imbagħad toħroġ l-istorja. Pereżempju fil-każ tal-ktieb tiegħi jiena bdejt naħseb dwar il-karattri prinċipali li bażikament għandna lil Lizzy li hija bħala persuna, imma mbagħad għandi iktar karattri prinċipali li huma lingwanti. L-irwol tal-illustraturi huwa importanti ħafna fil-kotba tat-tfal. L-ewwel ħaġa bħalma jgħid il-Malti l-ewwel ma tolqot lajn. Allura anke aħna l-ġenituri stess, l-ewwel ma nagħmlu huwa nduru l-qoxra, naraw l-istampa, naraw l-ħarsetta, naraw jekk jolqotx it-tfal. It-tfal stess l-ewwel ma jfittxu huma l-istampi. Allura, pereżempju jiena kemm fi Sponza Sponzinella li hija Daniela Kutajjar użat stampi vera tassew oriġinali u laqtet ukoll l-affarijiet li kont qed nikteb jien. U dawn huma importanti, illa li dak li jikteb l-awtur irid jirrifletti fl-istampi. Mela jekk jien qed illi il-lingwanta hija roża u safra u qiegħda fuq il-komodina, ma tistax inti taqbad u tpinġi li l-lingwanta kienet x'imkien ieħor jew kullur ieħor, għaliex it-tfal jinnutaw ħafna u dak li tkun qiegħda tikteb inti irridu jarawh rifless fl-istampa. L-istess ħaġa b'lingwanti maġiċi José Luis Ocaña li huwa illustratur Spanjol, kien hemm dik il-lingwa li huma jifhimx il-lingwa Maltija, però tkellimna ovvjament bl-Ingliż, spjegajt sew x'għandu jagħmel u ħareġ b'illustrazzjonijiet bellezza ħafna wkoll. Hemm karatteristiċi li huma ovvji, pereżempju jiena naħseb jekk tiġini f'moħħi l-iktar huwa t-tipa tal-kitba li tkun daqsxejn iktar kbira. Anka l-vokabularju pereżempju, kun forsi naqra iktar eħfef, anka mqassam kif għedna l-istruttura tas-sentenza tkun forsi iktar mod ieħor, anka l-kapitli li naraw li ma jkunux twal iżejjed bħalma jkunu tal-kbar. Imbagħad affarijiet li forsi mhumiex daqshekk ovvji huma li l-awturi ninnota li fil-kitba tat-tfal ħobbu jużaw ir-rima. Pereżempju jiena fi Sponza Sponzinella iffukajt fuq kliem repetuti, kliem onomatopeiċi, pereżempju karkar, paċ-paċ, farfar. Dan huwa ammirat għal tfal żgħar ħafna ġifieri, però tgħid li ħadd tagħmilhom kliem li huma onomatopeiċi, iva x'inti mhux se toqgħod tgħidilhom x'inhi onomatopeja eċċetera, imma it-tfal mingħajr ma jridu se jibdew jirrepetuhom u meta jikbru jifhmu x'inhi onomatopeja. U koll inħallu lok għal immaġinazzjoni, ġifieri l-bib tal-immaġinazzjoni rridu niftuh u hawnhekk għall-kotba tat-tfal hija karatteristika importanti li t-tfal jibqgħu jaħsbu x'seta' ġara. Pereżempju biex nagħti eżempju bil-lingwanti maġiċi, meta Belinda waqgħet mill-kexxun jiena ħallejta miftuħa sal-aħħar tal-ktieb x'ser jiġri minn Belinda u t-tfal hemmhekk ikunu qed jimmirħu iktar fl-immaġinazzjoni tagħhom. Kien għadu lanqas biss beda jbexbex li Karmelu l-kappell ma bedix jimbotta fi skid biex jiftaħ il-biba tal-gwardarobba. Il-kamra kienet għadha fid-dlam, bejn li kien tassew kmieni u bejn li Lizzy kienet tħobb il-purtieri magħluqin. Bil-kemm seta' jara ma li naħa kien ser jiddendel? X'inti tagħmel ja xi fajk?
qabżet tiddeffes seraċina. Karmelu ma tax kasa u kompla jimbotta. Lizzy kienet għadha rieqda, għax nhar ta' Sibt ma kienx ikollha l-fejn tqum daqshekk kmieni. Karmelu ħataf l-opportunità biex jara kif ser jaħrab. Iżda din tal-lum kienet ser tkun prova biss. Ara x'qed ngħidlek jekk taqa' u tweġġa' jien m'għandix naqsam u żgur ma ngħinekx. L-aħħar darba li waqaft mill-kexxuna l-isfel xejn ma kienet esperjenza sabiħa. U jien m'iniex Belinda ara x'qed ngħidlek. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.